Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa ser inkunu qed naraw il-programm li t-tim tal-Kamra Sportiva ħejja lilkom bejn il-25 u l-31 ta' Awwissu li ġie. Il-ħadd wara nofsinhar għal ħabta tal-5, l-editur Antonello Abela ser jidħol f'xandira diretta biex jagħti reazzjoni tiegħu għall Grand Prix tal-Olanda tal-Formula 1. It-tiġrija ser issir ġewwa trakka ta' Zandvoort u x-xandira mal-editur tibda ftit mumenti wara li tintemm it-tellieqa. Fil-għaxija mbagħad fit-8:30 ikollna l-ewwel programm is-sensiela Mix-Zone għal din il-ġimgħa. Matul dan il-programm ser ikollna reazzjoni minn 3 logħbiet li ser ikunu Milan vs Torino mis-Serie A flimkien ma' Clayton, iċ-Ċomba Żammit, Arsenal vs Fulham ma' Kerch Kembri u Manchester United vs Nottingham Forest ma' Jan Fenech. Għada tnejn fis-7:30 imbagħad Mix-Zone jirritorna bir-reazzjoni ta' 3 logħbiet oħra. Mis-Serie A Taljana jkollna lil Karl Parnis li ser jitkellem fuq il-logħba Verona vs Roma u Mark Xkembri li ser jiddiskuti Juventus vs Bologna. Finalment, Kopajt Chris ser ikun qed jirreaġixxi għall-logħba tal-ġimgħa fil-Premier League, dik li ser tara lil Liverpool FC iżuru St James Park biex jilagħbu għand Newcastle United. Tnejn fil-għaxija l-ħabta tal-11 l-editur Antonello Abela jirritorna fuq l-iskrin tagħna biex jagħti reazzjoni tiegħu għall-logħba Cagliari vs Inter. 3 minuti wara li din l-isfida tkun intemmet ġewwa Sardinja. Ħamis fit-tlieta jitla l-video ta' introduzzjoni għall Grand Prix tal-Italja li ser ikollna ġewwa Monza fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara. Marbut ma' dan il-video ikollna d-dawra mat-trakka ta' Monza li ssir in kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Finalment, nhar il-ħamis fit-8:30 l-editur Antonello Abela u Roberto De Brincat jippreżentaw programm ieħor mis-sensiela Botta u Risposta fejn matulu ser jirreaġixxu għat-tluħ tal-prodott tal-gruppi tal-UEFA Champions League li ser ikunu telgħu ftit tal-minuti qabel ma tibda din ix-xandira. Jattendi fuq il-panel il-YouTuber Milanista tal-Kamra Sportiva Clayton iċ-Ċomba Żammit. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.